Għal-kem titbissim li nishtiq nkun naf xem valur f'dak il-klim li għet li l-lum lajnejn bidmuħ. Għal-kem tajt tifimni ma jaddix il-ħin biex tmur, lanqas ħbib kif wetni li sa nibqaw żgur. Kemm stinkajt wissu grajt, għajt nemmen f'dawk l-istejjer sakemm drajt. Issa nsejt għal xiex bkejt, għadda żmien lu ġieħ taffa, nista' nerġa' lura minn fuq din l-xkaffa. Għal-mument ma bqajtx kapaċi inħoss dawk l-emozjonijiet, sakemm ħdimt fuq innifsi u tallimt inħobb mill-ġdid. Meta l-ħajja trodlok lura, kull deni tieħdu ġid, għax m'għandniex wisħin hawn u ċert li xejn hu definit. Kemm stinkajt wissu grajt, għajt nemmen f'dawk l-istejjer sakemm drajt. Issa nsejt għal xiex bkejt, għadda żmien lu ġieħ taffa, donna waslet fejn kella tasal din il-karba. Fl-aħħar intbaħt illi nsejt għal xi xbkejt għalik.